Ġuvni ta' 23 sena minn Ħattart qed jinżamm il-pulizija wara li kmieni l-ħadd filgħodu allegatament tajjar 3 persuni u baqa' sejjer. Dan huwa r-raba' każ ta' hit and run fi żmien 4 tiem illi fihom weġġew 5 persuni. Il-każ tal-ħadd kellu l-bidu tiegħu għal ħabta ta' 3 ta' filgħodu fit-triq Sant'Andrea f'San Ġiljan. Meta l-pulizija marret fuq il-post sabet ġuvni ta' 17-il sena minn San Pawl il-Baħar u tfajla ta' 18-il sena minn Ħall Kirkop imweġġejn. Waqt li dawn kienu għadin jingħataw il-kura minn tim mediku tal-Isptar Mater Dei fejn sofrew ġrieħi ħfief, l-istess pulizija ġew informati illi fi Vjal Paċivil f'San Ġiljan ukoll kien għadu kemm seħħ inċident ta' traffiku ieħor. Il-pulizija marret immedjatament fuq il-post fejn sabet mara ta' 37 sena minn Birkirkara illi qalet li hija kienet għadha kemm ittajret minn vettura li wkoll baqgħet sejra. Il-mara sofrit ġrieħi gravi. Il-pulizija bdiet tfittxija fl-akwati u kien hawn illi indunat bil-preżenza ta' żagħżugħ suspettuż u malli dan ra li l-pulizija ħarab minn fuq il-post. Huwa twaqqaf waqt li kien qed isuq vettura ta' tip Citroen C2 u li allegatament din il-vettura kienet l-istess waħda involuta f'dawn iż-żewġ każijiet. Intant għadha għaddejja tfittxija żewġ karozzi li kienu involuti f'każijiet oħra ta' hit and run. Il-ħamis li għadda raġel ta' 27 sena minn Mali ittajjer waqt li kien qed isuq ir-rota fit-triq Ardalam fil-limiti ta' Birzebbuġa. U s-sibt filgħodu mara ta' 31 sena mill-Isla ittajret ukoll minn karozza illi baqgħet sejra waqt li kienet miexja fit-triq il-Mitra f'Ħall Qormi.